Minflok wieġeb għal emilu fil-każ tal-akkwist tal-HSBC fil-Belt Valletta, id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi għażel li jinfex f'attakk fuq pajjiżna. Fuq il-mezzi soċjali Jason Azzopardi rrefera lil kulħadd tal-artiklu bit-Taljan li jipprova jħammeġ il-programm ta' ċittadinanza b'investiment li qed tħaddem Malta u li huwa approvat mill-Kummissjoni Ewropea. L-artiklu li Jason Azzopardi qed juża biex jitfa' dawl l-ikraħ fuq pajjiżna jikkwota li l-istess deputat nazzjonalista jgħid li l-gvern qiegħed jipprostitwixxi ruħu. Dan huwa l-istess argument negattiv li juża Simon Busuttil biex jipprova jtellef l-investiment li ġej f'pajjiżna minn dan il-programm innovattiv. L-attakk minn Jason Azzopardi seħħ wara ftit sigħat li għamu mistoqsijiet serji fuq l-aġir tiegħu u tal-eks Ministru għall-Finanzi Tonio Fenech fuq il-ħlas ta' 2.2 miljuni minn gvern preċedenti kontra il-parir tas-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Finanzi biex juża s-sit tal-HSBC fil-Belt Valletta għal 11-il sena. Fi stqarrija l-Partit Laburista nfakkar li Jason Azzopardi baqa' ma weġibx fost oħrajn x'kien il-ħsieb ta' użu urġenti għal din il-proprjetà għaliex inżammet vojta għal aktar minn sentejn x'kienet ir-raġuni li marru kontra l-parir tas-Segretarju Permanenti u jekk huwiex se jmur min jeddu quddiem l-Awditur Ġenerali. Il-mod kif Jason Azzopardi infex f'attakk kontra pajjiżna minflok wieġeb għad-domandi turi kemm l-Oppożizzjoni għandha problema kbira ta' negattività innota l-partit. L-istqarrija temm tgħid li kull ma jmur aktar kulħadd qed jinnota li Simon Busuttil moħħu biss biex jikkritika.